Grazzi li għazlet u l-tkun umana f'Extra fuq TVM News Plus. Illum ġurnata wara tista' tgħid il-votazzjoni għal Bernard Grech konferma li mhux biss huwa l-kap, iżda se jibqa' l-kap tal-Partizzjanista. Magħna frisk frisk dalgħodu għax dan huwa programm rekordjat Michael Piccinino, Segretarju Ġenerali Partit Nazzjonalista. Grazzi Michael talli sibt il-ħin tkun magħna, grazzi talli se diskutu bażikament x'jiġri issa. X'jiġri issa. Grazzi lilek tal-istadina, Sejvio nsellem il-dawk kollha li qed segwu l-programm tiegħek. Issa ċertament titkompli l-ħidma biex il-Partit Nazzjonalista jirriorganizza ruħu ikompli s-saħħa ħalli ovvjament ikollna oppożizzjoni b'saħħitha li tista' wkoll toffri alternattiva għall-gvern. F'elezzjoni fejn ikun hemm kandidat wieħed. Mbagħad wara riżultat li ċertament ma jistax jiġi meqjus u diskrit bħala riżultat tajjeb, huwa diskrit bħala riżultat iktar minn diżappuntanti. Kif tikkumenta l-fatt li laqas kien hemm kandidaturi oħra? Tgħid li kien hemm appoġġ sħiħ għal Bernard Grech. 82% ivvutaw biex Bernard Grech jibqa kap tal-Partit Nazzjonalista, amma ma kienx ikun iktar ħelti kieku kien hemm kandidaturi oħra. Bernard Grech meta ġiet l-elezzjoni u għal jgħaddit l-elezzjoni ġenerali, kienu wkoll li jagħmel appell il dawk kollha li jaħsbu li jistgħu jagħmlu wkoll ix-xogħol ta' kap tal-Partit Nazzjonalista bl-aħjar mod possibbli biex jeħsu l-qudiem u ma wkoll jikkontestaw din l-elezzjoni. Ovvjament kulħadd jagħmel l-ħsibijiet tiegħu, jagħmel il-kalkoli tiegħu, fl-aħħar mill-aħħar kulħadd iddeċida illi m'għandux jikkontesta il Bernard Grech din l-elezzjoni. Jiena naħseb illi l-kunsilliera u ħafna nies fih dan il-partit qablu wkoll il-kalkolu illi dan huwa żmien fejn ma kienx ikun taġid għall-partit li jkun hemm bidla oħra fit-tmexxija tal-partit u allura nhar is-sibt il-kunsilliera tal-Kunsill Ġenerali ta' mandat b'saħħtu l Bernard Grech biex ikompli jmexxi il-partit il-qoddim għall-ħames snin ġejjin. Ċertament il-mistoqsija li tiġi fuq fuq kulħadd jiġri hija l-fatt li Bernard Grech jista' iwassal il-Partit Nazzjonalista biex ikollu rebħa u issa m'għandix iktar kwistjoni ta' rebħa diċenti, tsiru tirbħu. Ġifieri, għalfejn taħseb li Bernard Grech li tilef b'4,000 vot, li tilef b'dak l-ammont massiċċ, issa huwa l-bniedem li jista' jwassal il-Partit Nazzjonalista. Qed imwaqfef fit-triq, niltaqa' miegħek, rħal ġdid, il-raħal t-twelit tijak u nistaqsik imma għalfej taħseb li jista jirġa mux jirġa jista jwassal li partit nazzjonalista biex jirbaħ l-elezzjoni. Jien naħseb li fl-aħħar sena u nofs Bernard Grech kellu l-opportunità li jisibja faħjar il-partit u jisibja faħjar kif tmexxi il-partit għax ċertament li dawn huma ir-ruoli li tisir żmien ukoll biex tidħol fihom anke jien issa fl-aħħar xahar xhur. Titkun aħjar ukoll tagħmel ukoll aħjar ta' segretarju ġenerali fil-każ tiegħi u naħseb li issa wkoll wara li tkun għaddejt mill-esperjenza ta' elezzjoni ġenerali minn dak kollu wkoll illi tgħaddi minn dak kollu li tgħallem ukoll mill-esperjenza elettorali naħseb li dak l-informazzjoni dik il-knowledge kollha wkoll ħadkun ta' benefiċċju issa wkoll biex Bernard Grech flimkien mal-kumplamenta tmexxija u l-organi tal-partit jagħmel il-bidliet meħtieġa ta' biex il-partit allura jkun verament jista' jagħti sfida denja il-Partit Laburista u iva allura nerbħu l-elezzjoni ġenerali. Iżda kien hemm momenti kien hemm biżejjed ċans biex in-nies ikollhom toma ta' Bernard Grech, fis-sens xi sarraf, kif jitkellem. U ċertament kien hemm affarijiet fej tieb, jien għadin niftakar tara politiċi li għadhom deħlin ma' żmien jisiru aħjar kif jitkellmu ma jitkellmux, kif jidkru, kif jargumentaw, kif jindirizzaw l-istampa. Iżda hemm ċerti affarijiet li bniedem kwadru jibqa' kwadru, bniedem tont jibqa' tont. Jifieri inti qed tara li f'ċerti affarijiet Bernard Grech se jagħmel kambjament enormi, se jagħmel dil-bidla radikali. Ħan semmilek waħda partikolari. Il-fatt li huwa ċar li Bernard Grech mhux bidem li jħobbju deċiżjonijiet ta' radikali ta' malajr. Li fil-politika ħafna drabi titkun immedjat. Di tara xi bidliet li se jsir tara fil-karattru fil-personalità ta' Bernard Grech. Bernard Grech meta kien hemm l-elezzjoni issa interna għal kap tal-partit kien ċar
illi jistgħu għażmieli li jrid jittieħdu deċiżjonijiet kollha meħtieġa biex il-parti tal-lura jkun jista' jissaħħaħ u jimxu l-quddiem. Naħseb illi issa allura huwa żmien illi flimkien mal-organi kollha tal-partit vera jridu jieħdu deċiżjonijiet kollha biex il-partit nirjorganizzaw x'inhu deċiżjonijiet sabiex insaħħuh mill-aspetti kollha biex nelbu il-problemi li għandna, ħalli l-partit mhux bejnet Grek waħdu, ma l-partit b'mod globali jkun f'pożizzjoni aħjar biex jiġi rek l-elezzjonijiet li ġejjin. Ma jil-missosja tijie għal-personalità ta' Bernard Grek. Ġifiri, hemm ċerti affarijiet li ma nimbidlux il-karattru tijak, il-karattru tijak. Il-karattru tijak. Sejk, li hemm żmien u lok għal kollox. Naħseb li ċirkustanzi tal-ħar sena u nofs u tal-ħamis il-ġejjin, kemm fil-pajjiż kollu u kemm fil-partit nazzjonista huma kompletament differenti. U naħseb li allura dak ukoll jagħtu lok għal attitudni differenti għal mod ġid kif jista' wkoll jaħdem il-partit. Dalgħodu f'programm fuq TVAM. George Vidal Zammit li kien qed jitkellem qed jiġi mistoqsi qal li l-Partit Nazzjonista għandu bżonn jeħtieġ li jsir strateġisti. Għamel paragun għall-fatt li preżempju fiż-żmien Fena Gadami kien hemm Peter Sereġin Ingrott li kien jisu l-ħassieb. Kien hemm ħafna nies oħra li kienu ħassieba madwar Bernard Grek, madwar Fena Gadami. Il-mistoqsija hija Bernard Grek jidher li għandu vakuum madwaru. Se jattira nis, ta' kapacità, ta' kwalità, se jattira nis li jistaw jixprunaħu l-qoddim? Naħsibx li u għallok ta' vakum, ovvjament u għara l-elezzjoni ġenerali u koll, u kellem ammonta nis illi jkomplu bħajietom f'affarijiet oħra, u kellem affarijiet li jiġu nis li jiġu u jmorru, jina naħseb illi meta wkoll l-isfidi huma l-ikbar u allura issa hemm sfida kbira quddiem il-Partit Nazzjonista huwa żmien ukoll fejn hemm ammont kbir ta' nies li jixtiequ jinvolvu ruħhom ukoll biex ikunu parti mit-tibdil li hemm bżonn naħseb li issa huwa perjodu iva fejn qegħdin nattiraw ammont ta' nies li huma jagħtu l-kontribut tagħhom lill-Partit Nazzjonista u lill-pajjiżna u ċert li dan il-kontribut ħajkompli jiżdied fil-ġranet il-ġimgħat u xhur ġejjin. Ma ejja nkun iktar dirett. Dil-idea li għandek partit u m'għandekx ħassieba. Issa kulħadd jgħid li l-ideoloġija mietet. Imma naħseb il-mistoqsija, nistoqsija li irid jagħmel Bernard Grek u l-Partit Nazzjonista huwa what do we stand for? Għal xi xedinha hu aħna. U din mistoqsija ħafna drabi ma tistax tirrispondiha billi tgħid aħna din hu biex nikkritikaw il-gvern jew biex inkunu fil-gvern biss. Kieku kelli nistaqsik, what do we stand for? Illum, ma taħsibx li dik hija l-mistoqsija li l-elettorat li għandu bżonn jivvota lilkom biex tirbħu l-elezzjoni qed jistaqsi. Sejvier, fil-programm elettorali li għamel il-Partit Nazzjonista kien hemm nofs id-dokument li huwa kien kważi dokument ta' viżjoni ta' waddu l-Partit Nazzjonista stand for fuq suġġetti differenti. Iġifier naħseb illi tgħidli illi ma kienx hemm ħsieb anke wara l-politika tal-partit fl-aħħar snin u xhur u naħseb li huwa fattwali. Ovvjament issa hemm proġett li jitieħu ħames snin, naħseb li allura anke l-ħsieb politiku tal-partit ikompli jiġi raffinat u dik il-ħidma tibda allura minn issa u mhux sena senti qabel l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Right, il-risposta tiegħek huma qosra ma li jibqa' l-fatt li dejjem il-manifest elettorali u programm elettorali se jaħlu li trid. Ħafna nies fiż-żewġ naħat tal-spektrum politiku ma jarawx il-manifest elettorali, jaraw it-titli, jisimgħu xi diskors, jaraw xi kumment fuq il-Facebook, jaraw xi ħaġa fis-social media u jifformalaw opinjoni. Dik l-opinjoni hija l-iktar opinjoni importanti biex jagħmlu l-bidla minn A sa B, minn iswed sa l-abjad, minn l-abjad sa l-iswed, mill-blu sa l-aħmar, aħmar għal blu. Dik ma waslitx għand in-nies. Ġifieri jekk tgħidu li waslet għand in-nies, jew jekk waslet ma konvinċejtuhomx. Hemmhekk naqblu, jiena naħseb. Ġifieri hemmhekk hemm problema kbira ta' komunikattiva. Infatti jiena bdejt mill-punt li qed lek ċoess biċċajt l-aħħar tweġiba tiegħi billi qed lek li dik hija ħidma li tibda ministra u tuħ ħames snin kollha. Mhijiex ħidma li tista' tiġi komunikata fl-aħħar ftit xhur. Ċert illi waħda mill-affarijiet illi hemm bżonn il-Partit Nazzjonista jaħdem ħafna iktar fuqha internament u esternament hija l-komunikattiva tiegħu. Ġieli dik hemm investiment ukoll fil-mod kif il-partit wassal il-messaġġ tiegħu biex naraw li n-nies dak kollu l-ħidma kollha li ssib fil-clusters, fl-organi tal-partit, eċetera, tasal għand in-nies bl-aħjar mod possibbli. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar inti tista' tagħmel il-ħidma kollha possibbli. Però jekk in-nies biex tisib jafu jew mhux tisib jafu eżatt x'inti tagħmel, dak kollu waħla daħin kważi għaliex in-nies fl-aħħar mill-aħħar iridu kien il-fiduċja tagħhom biex inti tkun twettaq il-ħidma li trid. Waħda mill-affarijiet li turi li partit politiku qed jimxi l quddiem qed jiggwadanja elettoralment fost in-nies. Meta jibdew jidhru tajjeb jew ħażin, xi nies li kienu fil-kamp oppost u f'daqgħu għadha jidhru fil-kamp tiegħek. Dak huma affarijiet indikattivi. Jiġifieri issa tajjeb jew ħażin nista' nsemmi xi nies
imma jekk insemmi xi nies aktar xi nqalf ftit rixxew jew da. Kien hemm nies li kienu sinonimi mal-patin sal-ista u fis-snin wara jew madwar l-2013 qed ixitgħu biex jimilitaw jew biex jidhru mal-Partit Laburista. U daw kienu l-ewwel indikazzjonijiet ta' nies li b'xi mod jew ieħor kienet juru li hemm bidla. Dit tip ta' realtà li intom tattiraw nies li kienu assoċjati mal-Labor. Li kienu assoċjati mal-Labor u f'daqqa waħda qed jidhru mal-Partit Nazzjonalista. Kemm taħseb li hija importanti li di tiġri? Ċertament li biex il-Partit Nazzjonalista ikun fil-gvern irid jiġib ammont ta' votanti u nies li llum il-ġurnata jaħsbu li l-Partit Laburista huwa l-aħjar għażla l-pajjiż. Jiġib ħafna. Jiġib ħafna. U xi ftit jew naħseb li bdiet, jiġifieri aħna għandna deputat illum il-ġurnata il-Charles li kien sindku fisser il-Partit Laburista fil-passat, naħseb din hija ħidma li titkompli ovvjament jidhru konvinċu kulħadd illi l-Partit Nazzjonalista huwa l-aħjar għażla. U dan jinkludi anke nies li llum il-ġurnata jaħdmu bi sħiħ favur il-Partit Laburista. Għandu kien hemm regola waħda, jekk inti verament b'mod ġenwin tixtieq il-kwalità tal-ħajja aħjar timxi l quddim u inti għandek allura intenzjoni tajbin, m'għandek ikollok ebda problema li l-Partit Nazzjonalista jaqgħod fiħdanu. Dal-fattur ta' l-unità li semma Bernard Grech. Semma Bernard Grech. U kellek ukoll l-iżvolta, li ġifieri nitkellmu ċar ġifieri, jiena xahar qabel il-programm qed intervista nies li huma l-kelliema. U daw imbagħad fil-bidu l-ittament fil-bidu tal-kampanja jiddeċiedu biex iparpru lem. Nsemmihom jiġifieri Mario Galia, Clyde Puli, Kristi De Bono, nsejt anke Claudio Grech li baqa sal-kumpanja imma l-fatt li ma kandidat lilu nnifsu. Daw imbagħad kien hemm ukoll il-kritika il-botti ngħidulhom jien tkun għaddej minn x'imkien u xi ħadd jitfalek hand grenade. Ma nsibx li hemm kelma l-hand grenade bil-Malti għax jabżu fuqi. Kien hemm jiġifieri jitfawlek hand grenade minn wara darek u tisplodi wara darek. Daw taħseb kien fattur, da taħseb kien fattur importanti għad-daqqa kbira fl-elezzjoni? Jiena naħseb li hemm diversi fatturi għala jekk hemm id-daqqa fl-elezzjoni. Kemm kienet percentaġġ għad-daqqa? Ma naħseb li se tagħti percentaġġ fuq xejn. Jiena naħseb li fl-aħħar mill-aħħar il-poplu ġġudika li l-Partit Nazzjonalista ma kienx lest sabiex jiggverna u dak allura jnieħ fir-riżultat elettorali. Issa hemm ħames snin quddiemna f'dawn il-ħames snin qiegħdu naraw illi naħdmu fl-imkien taħt direzzjoni ovvjament tal-tmexxija tal-partit, fl-organi kollha li hemm u fl-istrutturi kollha tal-partit, u rridu naraw illi l-messaġġ tal-partit jasal bl-aħjar mod possibbli. Ħidma li tibda minn issa illi bidu kemm riorganizzazzjoni tal-istrutturi tal-partit kif qal ukoll il-kap Nabi Stibs fid-diskors tiegħu, jiġu kien hemm ħidma sabiex nibdew inżibu kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsilli tal-MPs immanka tal-elezzjoni ġenerali minn issa mhux ftit xhur qabel l-elezzjoni ġenerali. Jiġu naraw li l-ħidma fil-clusters tal-politika tal-partit tibqa' diġà ġġornata kontinwament u lejra l-ħidma titkompli minn issa again mhux ftit xhur qabel l-elezzjoni. U allura minn issa nibdew nuru l-poplu illi l-Partit Nazzjonalista huwa verament partit attiv, partit ħaj, partit illi għalkemm jaf ikun hemm opinjoni differenti huwa maqgħud ukoll taħt direzzjoni waħda. U hemmhekk allura nofru alternattiva kredibbli li l-poplu jista' jiġġudika mbagħad. Ejja nduru fuq l-ewwel kumment li għaddejt jien fejn qed ikollok nies ġejjin jew li għandhom kultura jew kulur jew ġenetika nużur kelma kera mhux tal-Partit Nazzjonalista li mbagħad jassoċjaw lilhom mal-Partit Ġenetika Maltira ħsebha. Mal-Partit Nazzjonalista. Ġenetika mod metaforiku qed ngħidha. Kemm se tagħmlu jien għandu ngħid pereżempju fuq Net Television issa niġu għall-istazzjon politiku iktar tard. M'għamiltux sforz biex iddaħlu nies ġodda. Dejjem l-istess erba' minn nies jitkellmu il-Kattoliċi jitkellmu bejniethom ma ġibux il-Protestanti. Ma taħsbux li l-formula r-riċetta tagħkom li dejjem li anke meta titkellmu dejjem bejniethom. Ġurnalisti li ħafna drabi jkunu ġurnalisti safe. Intervisti dejjem ma nies safe, diskussjoni fil-programmi l-istess erba' minn nies. Ma taħsibx li tidu tbidlu l-format, tidu tibdu tħajru nies li jiġu fuq il-pjattaforma tagħkom tal-medja u anke tħallu ftit
tqanqlu fid-diskussjoni kritika interna? Waqt il-kampanja elettorali, kien hemm diversi nies ukoll li ma jħadnux, ċertament kien votawx il-Partit Nazzjonalista li ġew mistiedna wkoll għall-diskussjonijiet fuq net-televixin fosthom kien hemm għall-iktar minn dar eżempju Wahid Musumeci li kien hemm bħall-opinjonista fuq net-televixin. Ovvjament ruħed dejjem jara kif ikompli tejjeb il- mhux dak insemmilek, jien mhux qed insemmilek li ġib xi ħadd bħal Robert Musumeci. Robert Musumeci li ċertament meta jitkellem ma nifhmux, imma mhux dak għalhekk qed ngħid, jien qed nitkellem fuq nies. Li per esempio qed titkellem fuq ġurnalisti, qed titkellem fuq ħassieba, qed titkellem fuq nies li la huma vi jew va. Kif kien isir fi żminijiet oħra, fil-kampanja għall-Ewropa, fil-kampanja għall-Ewropa, il-Partit Nazzjonalista għaqad in-nies kollha differenti ġabhom kollha flimkien u tahom pjattaforma fuq il-media tiegħu. Dik kienet nieqsa fil-kampanja elettorali, dija nieqsa llum, hija nieqsa llum. Dejjem ta' l-istess uċuħ jitkellmu, ma taħsibx li hemm hekk tudu tbidlu. Li jużgur illi l-Partit Nazzjonalista b'mod globali jkun iktar inklusiv, dan ukoll japplika għall-midja tiegħu. Ikun hemm jiġifieri kien hemm programmi eżempju l-ewwel inti semmejt il-Vital Żammit, ġifieri kien hemm programmi eżempju partikolari tiegħu fejn kien hemm eżempju Arnold Cassola jiġi intervistat fuq u kien hemm nies oħrajn. Ma Cassola ħafna se jfuta għall-Partit Nazzjonalista jitkellem fuq nies li kapaċi jfuta għall-Partit Nazzjonalista. Jiena qatt ma ngħidha ġvija aħna xogħolna huwa li nipprovaw nikkonvinċu lil kulħadd inkluż nies li inti taħsibhom mill-qabla ħajvvutawlna. Ovvjament aħna bħala partit ibidu nġibu nies li għandhom idejat differenti, fl-aħħar mill-aħħar jridu nippruvaw ukoll li nikkonvinċuhom li l-Partit Nazzjonalista huwa dak il-veikolu li ħajwassal għall-bidla li huma jixtiequ u għandhom l-espressjoni tal-pajjiż. M'għandi għandi sensazzjoni li issa mhux qed nippruva ngħidlek tiddifendix x'għamiltux m'għamiltux. Imma għandi sensazzjoni. Li kull darba li u di rajta ġifiri wara kull elezzjoni, mod speċjali minn Partit Nazzjonalista. Li kull darba li xi ħadd jgħaddi kumment fuq l-aġir, mhux l-aġir sens negattiv, ta' kif aġixxa l-Partit Nazzjonalista. Ija jemm ikun hemm aħna minn jgħaddi ta' aħna stidinna da. Imma ċertament ma għamiltux biżejjed. Ċertament ma għamiltux biżejjed. Mhux ċari, tlifna. Nitkellem ċari, ġifieri il-ġurnalisti għall-argumenta ċerti newsrooms. Ftit li xejn ġew mistiedna, l-istess erba' uċuħ nidhru, insemmejt li l-istess ismijiet. Qed nitkellem fuq il-bżonn li għandkom bżonn tiftħu mhux hekk, qegħdin inklusivi wisq, mhux eksklusivi wisq. Il-fatt illi ividu naħraw formulas differenti li waslu għal-riżultati differenti huwa ovvju. Kieku baħna bejbajdelf kieku għandna perfetti, mhux hekk b'mod elettorali, jiġifieri il-fatt illi evitu taġġiliġi, juri biċċar illi vidu nipoġġu nirriflettu naraw kif inkomplu nittjiebu nkomplu ntejbu l-prodott tagħna. Jiġi kien ovvja. Hemm punti oħra li semmejt ukoll ma' persuna li kienet jirrappreżenta f'diskussjoni hawnhekk l-idea ta' ċarezza fil-ħsieb tagħkom. Jiġu suġġetti u ikun hemm nuqqas ta' ċarezza. Aħna m'għandix kontra il-bini, aħna favur l-iżvilupp, imma aħna favur l-ambjent. Aħna m'għandix kontra l-kaċċa, aħna favur il-kaċċa. Aħna mhux kontra l-IVF, imma aħna mhux favur dak it-tip ta' IVF. Aħna mhux favur il-kanabis, iżda aħna kontra u da. Dit tip ta' ċerezza, mhux qed ngħidlek biex tieni risposta fuq daw it-temi partikolari, imma taħsibx li n-nies fuq temi partikolari għandhom ċerezza. Per eżempju żvilupp. Iżvilupp. Min qed jgħid li għax tikkritikaw pereżempju l-height limitations, li tikkritikaw pereżempju il-mod kif il-ċentri storiċi tagħna ġew stuprati, littalment stuprati, li l-ħula tagħna ġew stuprati. X'inhi il-problema li tkunu ċari? X'inhi il-problema li titkellmu ċar dwar pereżempju l-IVF? Għax jiena fuq dir-IVF qasna kif qegħdin. Jiġifieri jiena qed nippruva ngħid jista' jkun li intom fuq ċerti temi għandkom bżonn tkun iktar ċari, dogmatiċi, u mhux qed jgħidilkom vi jew va ta', qed jgħidilhom tkunu ċari. Ma taħsibx? Ara, żgur li m'hemm xi ħażin li tkun moderat dak kollu li tagħmel. Però iva, però qed naqbel miegħek illi hemm bżonn illi f'ħafna drabi nkunu iktar ċari meta nagħmlu l-pożizzjonijiet tagħna m'tux lok għall-interpretazzjoni allura li mbagħad twassal għal diżappunt fuq ħafna mod, ħafna naħat illi meta mbagħad tieħed deċiżjoni finali ikun hemm interpreta dak li ntqal qabel bħala xi ħaġa opposta milli tkun mbagħad saret. Jiġri żgur illi l-Partit Nazzjonista irid jara bħala ħaġa komunikattiva tiegħu wkoll li jkun ċar fil-messaġġ li qed iwassal ħalli l-pożizzjoni tiegħu tkun ċara għand kulħadd u kulħadd mbagħad ovvjament jagħmel il-ġurnata tiegħu. U kemm taħseb li intom insink mas-soċjetà? Pereżempju, qed nitkellmu ċar u mhux qed ngħid li għandkom tagħmlu hekk.
jiena niftakar żmien fejn kieku kelli nsemmi l-kelma abort. Kieku kulħadd fuq it-televixin, għaliex qal da, għaliex qal. Illum iż-żgħażagħ jitkellmu fuq l-abort bħal qed jitkellmu fuq xi ħaġa normali. Kemm intom insink li tafu x'għed iħossu x'għed tħoss il-ġenerazzjoni l-ġdida. U mhux qed insemmi abort biss, qed insemmi ħafna affarijiet oħra, stil ta' ħajja, il-mod kif ngħixu, il-mod kif naħsbu. Kemm taħseb li qegħdin insink fuq dal-punt partikolari? Ma naħsibx li huwa fair li nidħlu f'suġġett partikolari ieħor fuq meta nitkellmu kemm aħna insink fuq l-aħjar li tiġi fis-soċjetà. Li żgur huwa li partit politiku għaliex partit politiku fl-aħħar mill-aħħar huwa ent ta' ħajja, irid li nkollu jiddialogu jgħidu ovvjament. Xettejt il-soċjetà, però fl-aħħar mill-aħħar il-partit politiku wkoll ikollu l-prinċipji tiegħu li jimxi magħhom u allura wkoll abbażż dawk il-prinċipji mbagħad is-soċjetà b'mod ġenerali tagħti l-ġudizzju tagħha meta tivvota. Hemm suġġett li ċertament huwa importanti, għalina għall-ġurnalisti huwa importanti. Iżda l-mod kif ġiet takkiljat f'dal-aħħar snin, ċertament dejja n-nies, dejja n-nies. Qed nitkellem fuq il-korruzzjoni. Li aħna ma nitkellmux fuq il-fatt li persuna politiku. Persuna f'ċertu deċiżjoni, per eżempju tħallas minn wara l-kwinti biex jieħu deċiżjoni għavur vi jew va, dik hija xi ħaġa li hija kundannabbli. Iżda għandna problema qed nitkellem aħna għandna problema li meta nitkellmu fuq dan is-suġġett, in-nies jagħmlu switch off. Jagħmlu switch off. Iżda nafu tnej li aħna naħseb iżda huwa suġġett importanti. Il-mod kif intom titkellmu fuq dan is-suġġett tant importanti, kif tistgħu taħseb tagħmluha b'tali mod li n-nies jagħtu kaskom. Li n-nies jagħtu kasna wkoll bħala ġurnalisti. Għax jiena naf li kulla bani nitkellmu fuq il-korruzzjoni, n-nies jgħidu u ejja nibqgħu għaddejjin. Jista' jkun li għax tant hawn korruzzjoni wkoll. Imma taqbel mejja li il-semantika il-diskors għandu jinbidel? Jien nemmen il-sfortunatament, waħda mi raġunijiet għal għannis verament illum għadhom xatu kas ma tikrim diskussjoni fuq il-korruzzjoni hija għal ġdid ġiet kważi xi ħaġa normali, ġiet xi ħaġa kważi l-nies jaċċettaw għal kemm raw għasir quddiemhom issa. Ovvjament dan huwa suġġett li bil-forsi tiġi indirizzat għaliex inkella inkunu maqtugħajna l-għu għamil realtà li qed niġu quddiemna bħala politiċi u naħseb anke għandhom bħala ġurnalisti. Ċertament illi naħseb illi aħna bħala partit politiku għandna sfida illi meta nitkellmu fuq il-korruzzjoni, meta nitkellem fuq il-korruzzjoni fl-arja, jista' xi ħaġa hemm fuq illi m'għandna x'aqsam ma' xejn ieħor, però in-nies meta jitkellmu fuq l-affarijiet ta' kuljum, il-poplu, aħna meta nitkellmu fuq l-affarijiet ta' kuljum, irridu nillinkjaw ħaġa oħra. U allura irridu naqru iktar b'mod ċar kif il-korruzzjoni għall-argument qiegħda taffetta wkoll il-ħajja ta' kuljum. Dawk l-affarijiet ta' kuljum li allura il-poplu immistuhom ta' kuljum u allura ngħixuhom u naraw iżjed iktar dirett kif taffettu għana. Hemm ukoll il-famuża Association by Guilt li tolqot il-kulħadd. Meta ngħidlek Association by Guilt, fil-każ pereżempju ta' ċertu ġurnalisti għax kienu jikkritikaw il-Defne pereżempju, mela daw jiġu akkużati li għandhom blood on their hands. Fil-każ tagħkom, l-Association by Guilt hija li intom għandkom nies li jappoġġjawkom li qegħdin viċin tagħkom li huma aggressivi ħafna. Qed insemmi l-NGOs, ċerti siti u pjattaformi tal-internet. X'jagħmel net-televixin tista' tikkritikani, però x'jagħmel ħadd ieħor ma jsibx. Le, qed titkellem Association by Guilt, qed nipprova ngħidlek li teħlu ma' ħadd ieħor. Qed tifhem? Qed nipprova ngħid li intom ħafna drabi teħlu d-dnub ta' ħadd ieħor. Kif tistgħu tkunu turu li intom, you are what you are. Ġifieri li intom, din hija politika tagħkom, ma tkunx taqsmu ma' oħrajn, ma' inizjattiv. Aħna l-potenzjalista, aħna m'aħniex organizzazzjoni A jew pjattaforma u tal-website B. Qed tifhem is-soċjetà tiegħek, kif tistgħu tkunu iktar ċari li this is you. Dan huwa l-Partit Nazzjonista. Naħseb li iktar mejja żmien iktar il-Partit Nazzjonista tkun ċar ukoll fl-inizjattivi li jieħu u bil-mod kif jittratta ċertu affarijiet. Ċertament illi l-NGOs u l-pjattaformi għandhom ikomplu bil-ħidma tagħhom, il-ħidma tagħhom li jaraw ovvjament kif jagħmluha huma bl-istil tagħhom, il-Partit Nazzjonista għandu mod u stil kif jagħmel l-affarijietu. Fl-aħħar mill-aħħar il-Partit Nazzjonista jibqa' jaħdem għall-ideal tiegħu meta jkun hemm ideali li taqsamhom ukoll ma' pjattaformi ħajn, hemm ideali wkoll naqsmuhom magħkom, naqsmuhom ġurnalisti ħajn, naqsmuhom ma' qadiet oħrajn, ovvjament il-Partit Nazzjonista fl-aħħar mill-aħħar jrid ikunu mbagħad dik l-umbrella li nisperaw li nisperaw li kulħadd imxi naqgħad magħna mbagħad biex fl-elezzjoni ġenerali mbagħad tagħna l-fiduċja ħalli nkunu nistgħu nġibu l-bidla li kulħadd jixtieq fil-pajjiż. Robert Abela imexxi partit politiku li bażikament rebaħ iċ-ċentru. Huwa partit li mhuwiex estremista, rabaħ iċ-ċentru. Għandu ċertu elementi progressivi. Għandkom
what it takes to beat him biex tirbaħlu? Jina aċċettajt li tħuħal dal-liwgħal usta biħtib li nibqa fiħa, lix nemmen li verament għanna dak li nistaw biex verament li bħuħ u li pajizna verament għandu bżon li jikunem alternativa u koll għal-għal. Pajizna zgu li għandu bżon alternativa b'saħħitha illi allura wkoll ikun hemm diskussjoni sana partit fl-oppożizzjoni illi huwa b'saħħtu li jkompli jirriforma ruħu għal imbagħad verament in-nies ikunu jistgħu jiġġudikaw bil-ħidma tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista issa għandu sfida żgur illi l-ewwel qabel kollox irid jirriforma ruħu, irid jirriorganizza ruħu biex ikollna strutturi li jistgħu allura jaħdmu bl-aħjar mod possibbli, sabiex dik imbagħad l-istruttura tkun tista' tagħti s-support tagħha l-ħidma politika il-ġabdiet, ħidma politika però illi aħna kommessi illi nibdew nejxuha minn issa, jiġifieri ħidma illi apparti il-grupp parlamentari li ġiet jaħdem fil-parlament il-kellima li ġiet joħorġu l-istqarvit, illi jkollna eżerċizzju bħal clusters li jibqgħu għaddejjin u jkun hemm dialogu fihom anke b'nies estranei mill-partit ħalli naraw allura fejn nistgħu ntejbu. U bħala oppożizzjoni u Partit Nazzjonista illi nkunu fil-kritika tagħna b'mod kostruttiv illi dak li huwa tajjeb tgħidu li huwa tajjeb, però dak li huwa ħażin tgħidu li huwa ħażin. Illi allura mbagħad ukoll tajt kif tista' inti tkun aħjar ħalli n-nies jaraw verament x'inhi l-alternattiva u jaraw il-Partit Nazzjonista what we stand for u x'nistgħu nagħmlu differenti li kieku juna l-fiduċja tagħhom. Mistoqsija risposta telegrafika imma tal-aħħar in-Net TV u Net Radio se żommuh jew le? Iva, il-Partit Nazzjonista ħajżomm il-medja tiegħu sakemm ovvjament ma jkollniex garanzija illi l-istazzjon pubbliku verament ikun pubbliku irati allura il- veduti ta' kulħadd b'mod ugwali, sakemm jiġri dak partit politiku f'Malta bil-forsi ikollu il-medja tiegħu biex iwassal allura il-messaġġ tiegħu. Ma fejn fuq dan il-punt partikolari, għalfejn ma tniedux inizjattiva biex ikun hemm diskussjoni mal-Partit Laburista biex timxu f'din direzzjoni, biex isiru il-bidliet ir-riformi meħtieġa. Ċertament illi il-Partit Nazzjonista dejjem jagħmel il-proposti tiegħu fuq suġġett ikun hemm ukoll żminijiet oħrajn li jidħlu li jkun hemm diskussjonijiet li hu żgur illi il-Partit Nazzjonista kommess illi jkompli wkoll jirriforma l-medja tiegħu biex kummerċjalment ikun tagħmel sens illi jkun hemm medja li tkun profittibbli wkoll illi wkoll tista' tossal il-messaġġ kemm tal-Partit Nazzjonista kemm tas-soċjetà ċivili ta' qdiet oħrajn ta' atturi oħrajn ħalli wkoll ikun hemm messaġġ demokratiku li jista' allura jwassal il-vuċi tiegħu fejn stazzjonijiet u medja oħra ma jħallux dan isih. Michael Piccinino, għanglu ningrazzjak ta' anka l-fat li kont frank maħna, ningrazzjak. Ċertament musta tkun l-aħħar opportunità. Naraw daqsxejn se jiġri fi x-xogħol li ġejjin. Ibqgħu maħna nfakkarkom teraw extra fuq TV News Plus wara il-Ministru tas-Saħħa, Chris Fearn, Deputy Prime Minister. Kunu maħna wara l-break. Grazzi. Grazzi tal-li partu maħna nfakkarkom teraw extra TVM News Plus u palmettilkom maħna fl-studio il-Ministru Chris Fearn, Deputy Prime Minister u koll u ċertament illum xtaqna nitkellmu fuq l-aħħar żviluppi f'dak li għandu xi qasam ma' suġġett li jolqot ħafna nies li ħafna drabi jkunu qed ibatu fis-silenzju tagħhom iżda qed nitkellmu dwar l-IVF, suġġett li ċertament huwa suġġett li mhux biss huwa kontroversjali, iżda huwa suġġett li jagħti tama lil ħafna familji. Ministru, grazzi tal-li sibt il-ħin li tkun magħna. Qabel ma nibdu fuq l-IVF x'taqt nagħlaq kapitlu żgħir, ma nafx kemm il-darba ltqajna permezz ta' Skype tal-programm fuq il-COVID. U llum qegħdin tista' tgħid jiena li nqas hekk inħoss li hemm element ta' normalità fil-pajis, hemm element ta' normalità. X'taqt nagħti jisu dal nistaqsik żewġ affarijiet partikolari. Meta tħares lura, u naħseb kien avveniment li meta naħseb nixxieħu żgħu ngħidu hekk. Nixxieħu aktar. Inħarsu loro ngħidu laqqas konna nagħmlu lura dejjem minn da. X'kienu l-affarijiet li m'għaliex li kienu mhux mistennija, iżda kien hemm momenti fejn inti tgħid bżajt, inti bdejt kont inkwetat. U dak l-affarijiet li kieku tmur lura tgħid konna nagħmluhom differenti. Il-pandemija kollha ma kienx mistennija, ġifieri naħseb mhux naħseb ċert id-dinja kollha ħadet ta' sorpriża. U tgħallimna minnha ġifieri illum għandna proċessi u istituzzjonijiet in place u equipment in place affarijiet jekk
ikonna pandemija ora, illum ħafna zi preparati mill-li konna santajun ufsilu. Pero santajun ufsilu d-dinja kienet l-kienet u pandemija ġit fuqna. Il-vantaċ li kenna, looking back, il-vantaċ li kenna Malta fuq pajjiżi oħrajn, i il-sistema ta' saħħa tagħna hija robusta u hija fdata min-nies. Jiġifieri is-sistema ta' saħħa tagħna ma kinitx għaddejja kemm eżatt u kif ġi gwaj ikkrollat bħalma ġara f'ħafna pajjiżi oħra. Is-sistema ta' saħħa tagħna kien b'saħħetha biżejjed biex meta ġiet il-mowġa flaħna għaliha. U ħriġna il-professjonisti tagħna ħarġu bl-unuri u s-servizz ħareġ bl-unuri. Però mbagħad kellna l-vantaġġ ukoll. Illi il-poplu Malti lill-tobba lill-awtoritajiet tas-saħħa, is-servizz tas-saħħa jafdaħ. U allura meta kien hemm il-waqt li kellna bżonn ngħidu isma', għandna bżonn nieħdu dal-miżuri, għandna bżonn illi nieħdu t-tilqima, għandna bżonn nieħdu l-booster. Il-Maltin fdaw dawk il-pariri, fdaw dawk dik id-direzzjoni u kemm kooperazzjoni. Ma kienx hemm dak l-avverżjoni għal. Ma kienx hemm daqs kemm kien hemm ġo pajjiżi oħrajn. Malhex ma kienx hemm ma kienx hemm daqs kemm kien hemm pajjiżi oħrajn u fil-fatt aħna għandna l-ogħla rata ta' tilqim fid-dinja, inkluż l-ogħla rata ta' nies li ħadu t-tieni booster. Jiġifieri għalkemm it-tieni booster għadna d-dejjem bieħ, għal minn għandu l-fuq maħam 65 sena, il-rata taħna f-Malta jgħal-għala fil-dinja reġet. Miex u għolja daqskem kienet tal-booster, u daqskem kienu l-għol u t-tini doza, mux għolta jgħal-għala wahda f-għax il-poplu Malti l-servizza saħħa jafdaħ u over the years għandu għal-fej jafdaħ. Miex bil-dekka kienet dak kien vantaġ kbir. Il-fatt naħseb l-ikbar ħaġa li għamilna kien li prevedejna minn qabel ma kellna l-ewwel każijiet f'Malta. Il-ħaj jiġi l-vaċċin u l-vaċċin ħajkonna bżonnu l-vaċċin ħajkun is-soluzzjoni. U sarna illi jekk ma kienx hemm maqda tal-pajjiżi Ewropej, Malta bħala pajjiż żgħir, konna diffikultà biex inġibu l-vaċċin. U għax għandna qadna bħala blokk Ewropew sieħ. Il-Maltin kellhom it-tilqima fl-istaġunata li kellhom l-Ispanjol, l-Ġermaniż, l-Italjan, il-Franċiżi, eċetera. U naħseb dak kien element li wassal biex evitajna l-imwiet u biex illum kif semmejt inti il-berħ kellna l-ewwel festi mingħajr restrizzjonijiet tal-Nunzjata, ħadd li ġej għandna oħrajn, dal-weekend li ġej hemm numru ta' concerts, ġifieri fl-ħajja reġgħet lura normal, il-maskri nsejnihom, ir-restrizzjonijiet nsejnihom u iva mingħajr ma ġibna f'periklu s-saħħa tal-poplu tagħna. Ġifieri jekk tara minn kelli niżen ħin il-miżuri u l-ħajja lura ġiet lura normal, in-numru ta' każijiet baqgħu niżlin, in-numru ta' każijiet flight u baqgħu wieħed jew tnejn u m'għandniex kriż. Qabel ma ndur għas-suġġett li xtaqt nitkellem dwaru, it-tieni booster. Il-bieraħ ħareġ sondaġġ mill-Poler, dak il-unit tal-Malta Today, dwar it-tieni booster. U hemm jisu 50-50 min jgħid ħanieħu, min jgħid ma neħux. Imma inti għamiltu sondaġġ fuq il-ċittadini kollha. Kollha. It-tieni booster qed nofruh il minn għandu 65 sena u fuq. U anke fil-sondaġġ tagħkom stess, minn għandu 65 sena fuq hemm konkurrenza għolja, żewġ terzi jgħidu iva, jridux u fil-fatt qed joħduh. Il-mistoqsija tiegħi hija sempliċi. Kemm importanti it-tieni booster għal dik l-età li qed nitkellmu dwarha ta' fuq il-65 sena. Il-booster l-ewwel wieħed jagħti protezzjoni sew, ġifieri jagħti protezzjoni illi anke jekk taqbdek ma jkollox konsekwenzi serji. Però meta jibda jgħaddi żmien u issa ddoża minn 6 xhur, dik l-immunità tibda tonqos xi ftit. U allura t-tieni booster ismu magħha booster jerġa' dik l-immunità. U speċjalment f'dik l-età fejn bħalma naf jaf kulħadd l-anzjani l-aktar li huma vulnerabbli. Ġifieri iva għal minn għandu l-fuq minn 65 sena, it-tieni booster u llum nafu li ma jkawżawx side effects serji għax issejlna sena u nofs intuhom dat-tilqim u ħaduhom mijiet ta' miljuni madwar id-dinja. Imma t-tieni booster ikompli jżid l-immunità u għal minn għandu 65 sena u fuqhom li ħafna drabi meta tibda tikber jibda jkollok kondizzjonijiet oħrajn u allura hekk taqbdek il-COVID iżjed se tkun komplikazzjoni se jkollok komplikazzjonijiet. T-tieni booster għadu importanti. Mela, dak kien kapitlu li nisperaw li ma jiġax jirritorna. Naħseb li
fuq da naqblu kompletament. F'daw l-aħħar jiem kien hemm ħafna diskors dwar l-IVF. Biex forsi nagħti daqsxejn ta' preambolu, l-IVF qiegħed inkunu ċari. L-IVF jagħti ċans lil dawk il-koppji li għandhom problema hemm problemi biex iweldu. Biex jingħataw iċ-ċans li qabdu tqal aktar minn biex fl-aħħar mill-aħħar ikollhom it-tfal. Jiġifieri hemm proċess li mhux se nitlu fih dan mhux programm xjentifiku jew tekniku. U ċertament l-iktar ħaġa importanti li rid biex nintroduċi das-suġġett huwa li hemm livelli differenti ta' IVF. Qed nipprova nkun kemm jista' jkun simplistiku fl-approċċ tiegħi mhux xjentifiku. Ħafna livelli differenti. U Malta, jekk forsi mpoġġab l-iktar mod diplomatiku, ma fetħitx il-bibien kollha għall-IVF minħabba wkoll ċertu kritika jew inkella kontroversji. Inti din il-ġimgħa għamilt proposta qed turi li hemm indikazzjoni ċara li l-Gvern jixtieq jagħti jiftaħ dal-bib ftit u enfasizzajt ukoll l-importanza ukoll ta' x'tip ta' embrjuni u kif ukoll biex nevitaw li ċertu Malt jiġi ċertu Malt imbagħad jesprimi ruħu meta jitwieled persuna. Għalfejn ħassejt f'dal moment partikolari u mhux qed ngħidha fuq l-kritika di. Imma għalfejn ħassejt f'dal moment partikolari li tniedi dil-inizjattiva. Allora l-ewwel nies, grazzi għall-IVF pajjiżna għandna 419 il-ħajja li kieku ma kienx hemm l-IVF ma għandniex. Dawn huma tfal, xogħol minnhom għadhom trabi, għadhom jitwieldu ftit tal-ġimgħa ilu, oħrajn għandhom 7 6 7 6 snin, 8 snin, 10 snin, ġifieri ilhom illum tfal li morru l-iskola, jagħtu l-ferħ u mqarbin, jiġru jilagħbu, jistudjaw, jitgħallmu, għandhom l-ambizzjonijiet tagħhom, tfal normali. Grazzi għall-IVF għandna 419 il-tarbija ġdida, il-tifel u tifla ġodda, il-familja ġdida u għandna bħalissa il fuq minn 50 mara li qed jistennew tarbija f'dawn ix-xhur li ġejjin. Ix-xjenza dejjem tevolvi, sejver, ġifieri ix-xjenza mhijiex xi ħaġa li tħares lej ix-xjenza ta' 15-il sena ilu u tgħid dik kienet l-IVF ta' 15-il sena ilu u jgħodik jew xejn. Ix-xjenza dejjem tevolvi. U bħalma jiġri f'kundizzjonijiet oħrajn, illi sa 6 snin ilu, sa 10 snin ilu, sa 20 snin ilu, ma kontix nitrattawhom illum nfejquhom. L-infertilità dejjem x-xjenza medika tkompli toffri soluzzjonijiet. Il-PGTM illi hija teknoloġija illi jirnexxielek biha. Tinduna f'dawk il-każijiet fejn hemm trabi li għandhom possibilità li jitwieldu difetti qawwin illi ma jħalluhomx jgħixu aktar minn ftit xhur. Tinduna biha mil-kmini net, u għallura tevita daw disgrazzi, daw li sejt taqsim il-qalb. Il-PGTM hija avvanz pjuttost recenti, u l-lu maħna, mux għetna t-indikazzjoni, t-nejdu ċar illi prezentaw il-liġi il-parlament, li diskutuwa il-ġimgħa li ġejja, għax irrid jgħaddi ċertu ammontaħi minn minn dut pubblika sa' kemm tkun tista' tiddiskutija il-parlament. Biex dan ħallu professjonisti tagħna nagħtu l-opportunità li l-professjonisti tagħna flimkien mal-kopji flimkien man-nisa li jixtiequ jagħmlu dan il-proċess biex jagħmluh. X'aħna ngħidu tej, biex aħna qegħdin ngħidu jiena bħala tabib ta' tfal, kirurgu ta' tfal, rajt, stejjer, staqsim il-qalb, ġifieri tara tarbija, dak il-ferħ kollu jittu lit-tarbija, n-nit kuħat jistenna wara l-bib tal-Labor Suite, jgħaddu jumej, u tkun tittati l-aħbar l-ġenituri, isma, t-tarbija tiegħek għandu problema serja, m'għandux ħajja ta' aktar minn ftit ġimgħa ta' aktar minn ftit xhur. L-għar, aħbar li tista' tagħti l-ġenituri. Id-dinja tagħhom taqa', id-dinja tan-nanni taqa', it-tarbija naturalment jagħmel da' 6 xhur 8 xhur l-isptar torturi. Illum nistgħu nevitawhom dawk l-istejjer. U la nistgħu nevitawhom, la x-xjenza tista' tevitahom. Għaliex il-liġi m'għandix ħalli li x-xjenza tevitahom? Illum nistgħu nevitawhom. Ġifieri aħna qegħdin ngħidu llum qegħdin ngħidu mhux il-mort kollu tad-dinja, imma numru ta' kondizzjonijiet illi jkun hemm
fil-familja diġa daw tip ta' stejjer, bel inti tista' tittesti għalihom u it-tarbija li titwielet tkun tarbija normali. Tevita illi t-tarbija li titwielet wara tliet xhur ħadd tmut. Ikun hemm dixjenza li tista' tuża u tipprova ċaħħa tal-indi. Mel ejja ngħidu ejja nippruvaw ukoll iġini jekk ngħid xi dawa f'dak li qed ngħid f'sens ta' spjegazzjoni ta'. Aħna li qed ngħidu bażikament hija di li jkun hemm il- the egg, il-bajda tal-mara, u dawn kull bajda li kunem hija differenti, mhijiex l-istess. U inti tażel. Mhux il-bajda, l-embrjun inti. L-embrjun, skuża, l-embrjun. L-embrjun imma inti tkun taf jekk dak l-embrjun partikolari, dak l-embrjun partikolari, ikollu il-problema ġenetika. Problema ġenetika li tiret il-ġenetika ta' marda speċifika. Li tista' tiżviluppa mhux biss fl-ewwel ġimgħa, tista' tiżviluppa iktar tard ukoll konsekwenzi seri fuq-ħajja tal-persuna, tal-kreatura. Mela dan it-test partikolari kien jeżisti barra minn Malta qabel. Riċenti. Qabel kien hemm xi ħaġa jgħidu lha PGD. PGD. Issa avvanzat u jgħidu lha PGTM għax hija żja speċifika għal dak kondizzjonijiet speċifiki. Ovvjament bħal kull ħaġa oħra fid-dinja alla ħares ma jkunx hekk ukoll, kien hemm kritika fil-konfront ta' dil proposta. Biex il-kritika saret mill-pro-life. Fil-konfront dil-proposta u rkieta tissir dinija ħażina. Fiftit kliem, l-argument huwa għandna nħallu l-ħajja għaddejja kif inhi. Mannix ninterferixxu fil-ħajja tal-persuna. Dak l-argument sejver l-ewwel darba li timara inti tħalli l-ħajja tuħ il-kors tagħha u ma tmux l-isptar, ma tmux it-tabib, ma tmux il-mediċini, jekk għandek bżonn operazzjoni ma tagħmilix, jekk għandek appendix għal jiet infuq għalek u toqtlok. Ma nagħmlux hekk, aħna kull kundizzjoni li hawn fejn nistgħu nfejquha nfejquha. U l-infertilità di infertilità, l-infertilità nittrattawha u jekk dawn nafu b'daw każijiet. U għandek l-odda, għandek il-mezzi, għandek ix-xjenza biex tevita li ħajkollok tarbija li taf li ħadd mut wara tliet xhur. Għalfej tħallihom. U tista' tevita di. Tevita. Kollok tarbija normali. Ma li tgħaddi minn dak tliet xhur ta' martirju inti t-tarbija l-familja kollha. Daw l-ikbar stejjer taqsim il-qalb li qatt rajt jien bħala tabib. L-ikbar. Għar milli inti kollok xi ħaġa u taqbdek kanser, għar, daw għar. Għax daw, taf inti wara li twildit it-tarbija, tħares leha tara kważi normali, taf illi tliet xhur oħra ħatmut. Inti inti taħseb li din l-oġġezzjoni hija oġġezzjoni misplaced kieku nuża kelma bl-Ingliż. Ma qabilx ma min qed joġġezzjoni. Daw l-istess nies nirrispetta d-dritt tagħhom li kritikaw li jitkellmu u fejn jkun hemm bżonn niddibattu niddibattu ġifieri da issa rridu ngħaddu mill-istadju tal-Parlament, tat-tinqari rridu ngħaddu mill-istadju tal-Kumitat, mbagħad il-protokoll. Anka wara li tkun għadiet il-liġi, il-protokoll irrid imur qudiem il-Kumitat Parlamentari għas-saħħa jkun miftuħ għad-diskussjoni, ġifieri għandna ġimgħa sħaħ xhur ta' diskussjonijiet. Tajjeb, hekk għandu jkun, min għandu jagħmel l-argument, jagħmel l-argument, però jkunu huma l-istess nies bir-rispett kollu issa, illi kienu kontra l-IVF 10 snin ilu, kienu kontra l-IVF, mhux kontra l-indaħlu xi miżuri, kontra l-IVF. Kienu kontra l-miżuri li daħħalna fl-2018. Ullum tħares lura u tgħid dawk kienu suċċess. Ullum tħares lura u tara 419 tarbija u tgħid għalhas ma kienx l-IVF. Li kien għalihom dawn niżdaw l-419 tarbija ma jeżistux. Ullum rġajna l-istess niżdaw sejvi. Nismagħhom, niddiskutu, għandhom dritt għall-opinjoni tagħhom, jien ma naqbilx magħhom. Qabel ma ndur fuq is-suċċess tal-IVF u l-proċeduri u l-protokoll tal-IVF f'pajjiżna. Fost in-nies, fost il-pubbliku. Issa s-sondaġġi diġa qed jindikaw li hemm appoġġ sostanzjali. Iżda inti xi tħoss? Għandek feedback mingħand ġenituri? L-ewwel nies, aħna għandna dawn il-proposti tal-IVF kienu waħda mill-issues ewlenin fil-manifest elettorali li għadna kemm rbaħna l-elezzjoni bih. Ġifieri kull min ma kienx favur daw ma kienx ħajvota Labour. Ġifieri da aħna minnija ma kienx waħda mill-proposta 999.
kienet waħda mill-proposti ewlenin, jiġifieri aħna fl-ewwel tiġranet tal-kampanja bdi bdejna. Bdi li ħanofqu 700 miljon fuq l-ambjent, illi ħanagħtu iżjed opportunitajiet lit-tfal fl-edukazzjoni tagħhom, illi ħanejnu aktar il-ħaddiema u li ħandaħlu dawn miżuri tal-IVF. Ġifieri kienet waħda mill-proposti ewlenin tagħna u kien hemm dal-appoġġ anke fl-elezzjoni. Però l-elementi tal-IVF ma mhumiex biss fuq il-PGTM, ġifieri l-elementi tal-IVF qegħdin jgħidu wkoll ħawwessaw aktar l-opportunitajiet illi jkun hemm koppji billi ħanżidu ċikli, dawk li diġa għamlu tliet ċikli ħantuhom ċiklu ċans ieħor li ġietlu fih, ħanżidu l-età għax l-avanzi fix-xjenza tkompli tagħmilha issa sejf illi ntellgħu l-età u ntellgħu għal 45. Tu speċifik vota, meta ntellgħu l-età. Mela llum l-età ta' mara tista' tkollha użu tal-IVF sa 42 sena. Issa ntellgħuha għal 45, ġifieri jkun hemm tliet snin iżjed ċans li jkollok tarbija. Għedin jgħidu kol minn għandu l-embrjoni frizzati barra, m'għandekx għalfejn tmur barra biex timplantom. Tista' ġib l-embrjoni Malta u nagħmluhom Malta. Qegħdin niffaċilitaw ukoll il-proċess tad-donazzjoni tal-gamiti. Jiġifieri inti għandek koppja, il-problema hi li wieħed minnhom jew l-mara jew ir-raġel m'għandux mara m'għandix il-bajt jew ir-raġel m'għandux l-isperma. Inutli tagħmel x'tagħmel inutli. Bil-fors dawk iġib gamiti li huma b'donazzjoni, qed niffaċilitaw. Ġifieri qegħdin nagħmlu mhux biss dil-kwistjoni li nevitaw dawn l-istejjer taqsim il-qalbi li nevitaw dat-tip ta' mart fuq trabli. Għandna l-kapaċità teknika din hija l-mistoqsija importanti. Għandna l-kapaċità teknika li dawn l-affarijiet kollha nimplementaw b'mod effikaċi li anka s-success rate tkun waħda tajba li anka da jew taħseb li fadal x'nagħmlu tal-qasam. Ara, kull proċess dejjem tista' tkompli ttejb fuq u kull sena dejjem. Ma kieku inti kuntemm bl-affarijiet kif għandin bħalissa? Iva, aħna r-rata ta' l-kelma li jużaw huwa take home baby rate, jiġifieri kemm kollok trabi li jitwieldu, bażikament, li jkunu b'saħħithom. Ir-rata tagħna b'dik li hija l-iksija l-mod ta' kif nagħmlu l-IVF ġewwa Malta, hija ta' xi 29% suċċess. Fl-Ewropa hija ta' 18% l-average Ewropew, ġifieri hija ogħla. Fejn jidħol dawk li jidhulhom tgħod embryos tagħna hija 19%, fl-Ewropa hija 23. Imma jekk tieħu kollox flimkien, aħna għandna ħarira l fuq minn l-average Ewropew, ġifieri ta' hemm pajjiżi aħjar minnha, hemm pajjiżi aħjar minnha, imma għandna aħna qegħdin fin-nofs. U hemm fejn inkomplu nimpruvjaw. Il-professjonisti tagħna huma niskwalifikati. Mhux forsi mhux qed nitkellem fuq il-professjonisti, qed nitkellem fuq l-appoġġ tekniku. Għandna biżejjed faċilitajiet li nistgħu da kollu li qed tissemmi int inwettqoh. Aħna nafu li għal żmien twil ħafna koppji kellhom jagħmlu sakrifiċċji kbar barra minn Malta biex isifru finanzi kbar. Anka koppji li ma kellhomx ovvjament il-mezzi finanzjarji jagħmlu sakrifiċċji kbar. Xi ħut minn dawn l-emendi jistgħu jibdu jitwettqu mill-għada milli ħanżidu ċikli, ħanżidhom mill-għada li taħt tetla minn 43 għal 45 tetla mill-għada, minn għandu l-imbrjuni barra li tiġibhom jista' jibda mill-għada. Però oħrajn bħal dat-testing li qegħdin insemmu jirrikjedi apparat, jirrikjedi laboratorji ġodda, jirrikjedi mikroskopji ġodda, jirrikjedi anke taħriġ ta' dis-tekniċi tagħna. Dan l-apparat nistgħu nibdu nixruh daw dat-training nistgħu nibdu nagħmluh la darba tkun għadiet il-liġi, ovvjament biex nagħmluh qabel għax il-liġi nkunu arroganti jekk ngħidu aħna proċess tal-Parlament mis-sena tuqasu, irrid jgħaddim il-Parlament. La darba tgħaddim il-liġi jsir il-proċess tal-procurement bħalma jaf kulħadd il-procurement. Ngħidu qed ngħidu li llum jekk qegħdin fl-aħħar ta' Mejju sa Mejju li ġej ta' sena d-dieħla nkunu f'sitwazzjoni li ngħidu li qed noperaw. Operational mode. Iva, mhux se ngħid ġurnata. Ma qed titkellmu fuq il-proċess leġislattiv u mbagħad. Għandna naraw proċess leġislattiv nippruvaw nagħlqu qabel ma jagħla il-Parlament għas-sajf. Li allura jtanu l-opportunità illi mal-ewwel nibdew noħorġu tenders, palma jaf kulħadd il-proċess ta' tendering tal-gvern.
U għal-protokoll, fenomenu naħseb mondjali, ġifieri ma naħsibx li mod speċjali fid-dinja tal-punent. Imma aħna pala domanda, ġifieri at any one point palissa, kemm hemm koppji li għandhom din it-talba, din il-problema u d-dim. Aħna din is-sena tajna il-taħna mhux aħna, l-Embryo Protection Authority li hija autonoma mill-gvern. L-Embryo Protection Authority dis-sena tat il-permess biex kull proċess li tkollu permess mill-Embryo Protection Authority għal fuq minn disamit proċess mhux biss. Disamit individwali qed. Iva, ġifieri mhux biss kopji jew nisa single. Mhux biss IVF bliksi, imma jista' jkun intrauterine implantation, jista' jkun embryo implantation, imma hemm disamija u fuqhom proċessi f'sena waħda. U da ħafna minnhom saru, u hemm oħrajn li jkunu fil-proċess qegħdin iżjiru. Ġifri iva, kull sena qegħdin nagħmlu biċin l-elf li biċin l-elf. U mhijiex ċifra żgħira. Mhijiex ċifra żgħira. Hemm każijiet li inti semmejt ovvjament il-każijiet fejn ikollok tfal trabi li jitwildu u li kollok tagħti aħbar ħażina lill-ġenituri u l-familji tagħhom. Ma mat ukoll hemm is-switta ta' qalb ta' koppji li jippruvaw. U ma jinnexxilhomx, qed nitkellem fuq l-IVF. Ix-xjenza llum, kemm tnaqqas dik il-possibilità li qatt ma jkollhom ċans biex. Hemm ħafna fatturi, sejver, hemm ħafna fatturi ġifieri inti qed mhux programm xjentifiku ma bi forsi tnaqqas. Hemm ħafna fatturi li jinfluwenzaw is-suċċess f'każijiet partikolari, mhux bħal average. Bħal average wieħed minn kull ħames ċikli jirriżulta f'tarbija f'Malta. Wieħed minn kull ħames ċikli jirriżulta f'tarbija. Però per eżempju minja min kun diġa għamlu u ma nexxilux, it-tieni darba iċ-ċansijiet statistikament tiegħu jonqsu. Tieni darba jonqsu, raba darba jonqsu biex iżdiedu. Jiġifieri is-success rate fl-ewwel tal-ewwel ċiklu huwa 60-70%. Is-success rate tat-tielet ċiklu huwa xi 5-8%. Jiġifieri jonqos ħafna. L-età tagħmel differenza. X'tkun ir-raġuni tal-infertilità tagħmel differenza għax mhux kulħadd għandu l-istess problema. Meta fil-ħajtek tagħmilha, jekk tużax l-embryo freezing jew le, per eżempju f'ċo każijiet l-embryo freezing li qabel l-2018 mistennix nagħmluh illum nagħmluh, iżilek il-possibilità li jkollok it-tarbija. Jiġifieri daw kollha huma fatturi l-individwalment diffiċli tgħid figura. Nerġa' nirritorna għall-oppożizzjoni l-affarżita lej din dawn il-proposti. Meta inti qed tiċċelebra l-ħajja. So ovvjament hemm argumenti oħra kif ukoll għandi diskutu la bord, hemm diskussjonijiet soċjali li huma komplessi ħafna. Le m'għandix taqsam, imma l-oppożizzjoni timbet minn dit tip ta' kultura li jidi di tiġi marbuta mal-abort bħalli kif you're playing God, ħanuża il-frażi Ingliża, meta tiċċelebra l-ħajja. Għaxa għattejt għala kemmu fortunat non nisorma li kollu mitfall minn l-ewwel, meta tiċċelebra l-ħajja. Iktar imbagħad nibda nifhem għal fej xi ħadd bħal Chris Fern jgħid daw in-nies ma naqbilx magħhom. Jiena waħda mill-isbaħ okkażjonijiet li jkolli tnejn. Waħda kun qed ix supermarket u jiġi xi ħadd jgħidli issa jikbru. Dat-tifel meta kien baby operajtu u salvajtlu ħajtu daw l-affarijiet, daw it-tieħu biex jirbiegħu. Illum daw naqsu għax m'għandix opera. Imma l-lum ikolli oħrajn illi tiġi mara tgħidli ara dat-tifel grazzi lilkom ġat wieled bl-IVF. U dikha tgħid jiena qiegħed fil-politika mhux biss biex qed nagħmel l-speeches u biex ixaf xpuli u biex naqta' żigarelli imma biex nagħmel affarijiet. Biex nagħmel eħu biex kultant kellhom xi ħadd bħalek joqgħod joffendini imma eħe. Biex nagħmel dawn l-affarijiet. Ġifieri kieku ma kienx il-politika, kieku daw l-420 ruħ ma jeżistux. U
għalek għadi fil-politika. Setteġ l-risposta għal-demistrazija. Risposta għal-demistrazija setteġ li staqsi lilom. Imma jien il-rejda xeltu, għet nipruva nifhem, mhux mill-NGOs issa, mill-perspettiva tal-oppożizzjoni. X'qed tisma' mill-bankijiet tal-oppożizzjoni fuq l-IVF? Sissa skit. Onestament għandek, sissa skit, però għandna ma mhumiex il-Parlament. Il-Parlament imur ġimgħadilha u nistennu u naraw se tkun. Naf illi fl-2018 kien hemm oppożizzjoni qawwija u kien hemm min għax l-oppożizzjoni kellhom free vote dikinhar, kien hemm min ma votax favur l-emendi li konna minna fl-2018. Forse dawn huma emendi naqra eżjed, inti semmejthom forsi naqra eżjed koraġġużi minn dak tal-2018, forsi passieħor. Nispera li f'dawn l-erba' snin l-oppożizzjoni kellha ċans tirrifletti, kellha ċans tħares lejn dak li kienet opponi d-diknar u rat li verament huwa taġit u nispera li issa fuq din id-darba tkun magħna wkoll. Li daw l-ħajjiet ġodda intuhom lil daw il-koppji li qed jistennuhom mingħajr ma nitilfu din l-opportunità li jkollna dawn l-istejjer taqsem il-qalb nistgħu nevitawhom ma nevitawhomx. Ma nistax nifhem min jgħid li ħalli tarbija titwieled biex mut wara xahrejn. Meta tista' tevita? Ma nistax nifhem. Mela l-aħħar tliet mistoqsijiet telegrafika skandinavi. L-ewwel l-aħħar tista' tgħid reality check mal-monkeypox, il-monkeypox. Ovvjament rajna ritratti, videos fuq il-mezzi soċjali li ovvjament jikompli beżaw iktar mill-li jinformaw. X'inhi s-sitwazzjoni? Il-monkeypox, il-monkeypox fid-dinja ilha teżisti u ilha endemika f'na pajjiżi tropikali biex niftehmu mijiet ta' snin. Li qed jiġri issa u li ma konniex naraw sa ftit xorilu, i li anka f'pajjiżi fejn is-soltu ma tidirx, jiġifieri pajjiżi tan-naħa fuq, u nimmaġina s-eventualment pajjiżi tan-naħa subtropical tan-naħa isfel, qed narawha wkoll, jiġifieri kemm l-Ingilterra u fl-Ewropa kollha. Aħna sakemm qed nitkellmu kellna f'Malta każ wieħed, persuna li kienet il-Canary Islands u ġiet Malta. Tiġbaħ chickenpox din monkeypox, ġifieri ma tiġbaħx il-COVID, ma tittieħiġ bħalma tittieħed il-COVID, tiġbaħ chickenpox, ġifieri jkollok ir-rax, imbagħad wara ftit ġrajt jitfarfar u minn dak ir-rax jista' jieħda xi ħadd ieħor. Ġifieri għalhekk min ikollu importanti joqgħod iżolat u ma joqgħodx f'kuntatt ma' ħadd ieħor. S'issa m'għandniex każijiet oħrajn, qed naraw dal-partner ta' minn ta' dak li kien pożittiv, ovvjament qed nosservaw għax jista' jkun li jkun viċin tiegħu kollu wkoll, però din m'hemmx kwarantina, m'hemmx għalfejn wieħed għax ikun ġo kamra ma' xi ħadd li kellu l-kwarantina. Mhix tal-istess livell inkwetanti ta' COVID. Aħna bħala gvern xorta ndob serjetà, xorta minn l-arranġamenti l-istess mal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Tul-commission biex ikkonna bżonn il-medicini, l-antivirals, ikkonna ikkonna bżonn xi forma ta' vaċċin, ikkonna jiġifieri dak il-preparamenti kollha minn jom. Lili minn dal-affarijiet kollha li qed nisimgħu u nitkellmu dwarhom. Fuq il-front tas-saħħa dejjem ikun hemm sfidi ġodda jew inizjattivi ġodda. U tisma' kull xahar, kull tant żmien affarijiet ta' jew investiment jew ta' ankella focus partikolari. Kien ukoll semmi sfida interessanti, mhux interessanti biss, imma sfida importanti li se naraw f'dawn ix-xhur li ġejjin. Aħna bħal dejjem inkomplu nespandu l-qasam tas-saħħa tagħna bħalissa qed innagħlqu numru ta' proġetti kbar, ġifieri il-Paula Hub il-binja tiegħu lesta, issa ħa noħorġu tenda żalla l-Patients Block għal Psychiatric Hospital ġdid għal Northern Hub, ġifieri hemm ħafna proġetti li huma għaddejjin, ikun sar ħafna xuq ħafna xogħol minn wara l-kwinti fuqhom daw fuq il-paramenti u mbagħad jibdu jiddu. Għandna l-ikbar, ikka kustaqsini xin l-ikbar sfida, l-sfida għazan ta' s-saxħa ma' d-dinja, mux Malta, hija l-manpower. Il-ġimgħa l-oħra ħareġ rapport minn istituzzjoni li hija kredibli ħafna, id-dinja għandha 43 miljon ners u professjonista s-saxħa neqsin. Malta wkoll. Malta għandna waħda mill-ewwel rata daw l-aħħar 20 sena kellna waħda mill-ewwel rata ta' żieda fin-nursing fl-Ewropa. Imma xorta jibqa' nħajjar l-aktar żgħira jitlu għad nursing hija karriera sabiħa ħafna li tagħti ħafna soddisfazzjon kif qegħdin naraw. Illi inti fl-aħħar ta' ġurnata tkun id-dawri tgħid jiena llum għamilt xi ħaġa
illi salvajt ħajja ta' bniedem ftitu ma' dawk il-karrieri fejn tista' tgħidha din. Ministru Fern, Deputy Prime Minister, ngrazzjak, kell għafna fuq iktar fuq xinejdu the cost of health, l-ispiża ta' saħħa, l-isfidi, da' suġġett kompletament differenti. Ikolna l-Ministru tal-Franzi hawnhekk nabda jibda jħok rasu u jaqalu xagħru palma għandna tagħna. Nirringrazzjak tal-ikont magħna. Nispera li dan is-suġġett tal-IVF jekk nerġa' niltaqgħu ikun hemm ovvjament mhux biss kwistjoni ta' speranza, ma jinfetħu littarment il-bibina ħafna. Persuni semmejt 900 sena, inkredibli. Ningrazzjakom dal-kontu magħna, nfakkarkom li kontu taraw extra fuq TVM News. Wara minuta minn Brussell, naraw x'qed jgħidu fi Brussell, jgħidulna ħafna affarijiet. Palissa ovvjament għaddej inlaqgħad bejn il-mexxejja politiċi, ovvjament ħarsu il-vant lej il-vant lej l-Ukrajina u l-impatt il-lejli tajjeb inkunu magħkom nhar it-tnejn fl-istess ħin. Taf li l-Ukrajna huwa wieħed mill-pajjiżi li fih l-aktar li jsir surrogat, jiġri meta mara tkun tqila b'tarbija li biftejn minn qabel tkun setati lill-koppja li ma jistax ikollhom tfal. Ekku, riżoluzzjoni tal-Parlament Ewropew fil-fatt li speċifikament titratta lin nisa u tfal Ukreni waqt dan iż-żmien ta' gwerra tagħmel aċċenn għall-fatt li fl-Ukrajna waħedha jsiru madwar kwarta surrogati kummerċjali kollha ta' madwar id-dinja. B'kollox fil-fatt bejn 2000 u 2500 tarbija fis-sena jitwieldu minn dan it-tip ta' proċess fl-Ukrajna. Dan il-fatt wassal biex il-Parlament Ewropew jappella għal protezzjoni l dawn in-nisa li jgħid li qed jiffaċċjaw diffikultajiet kbar biex ikomplu tqala jew inkella biex saħansitra jkunu jistgħu jitilqu mill-pajjiż kif diġà għamlu miljuni ta' migranti. Fil-fatt ċerti aġenziji mhumiex iħallu lil nisa tqal li ffirmaw ftehim ta' surrogat jitilqu mill-pajjiż sakemm iweldu. Fil-waqt li l-gwerra qed tagħmilha aktar diffiċli lil dawn it-tfal qed tikkumplika l-ħajja wkoll għall-ġenituri potenzjali li jassumu l-awtorità tagħhom bħala ġenituri u għall-istituzzjonijiet sabiex jassumu li qed tingħata l-kura adekwata f'kundizzjonijiet adekwati lit-tfal. Fid-daw ta' dan f'din ir-riżoluzzjoni l-Parlament Ewropew qed ifakkar li n-nisa li daħlu f'ftehim ta' surrogat u li huma Ukreni qegħdin f'sitwazzjoni partikolari ta' vulnerabilità u f'qagħda prekarja u allura qed jinsisti bil-qawwi li l-interess primarju huwa l-ħajja tal-mara u li għalhekk dawn ma jistgħux ma jitħallewx jitilqu mill-Ukrajna.